permess tal-premju tal-WaySurf, xtrajna palletizer li jtina l-piece tal-affarijiet li npoġġu fuqu. Taħajjina mhux biss biex nagħmlu waste characterization fil-festi u nkunu nafu għaxiex rridu nkunu preparati, immanka fix-xogħol tagħna fil-yard tagħna fejn aħna nżommu l-plastik kollu li jitla kemm il-klinaps li nagħmlu aħna u kemm minn Zibel Tribe. Is-slogan tagħna hija "It starts with you", tibda minnek. Allura inħeġġiġkom li tieħdu l-ċans u tibdew tieħdu l-azzjonijiet. M'hemmx għalfejn jkunu fil-naħa tal-iskart, jista' jkunu f'affarijiet oħra tal-ambjent.